jiena nirrifletti. Insemmilkom. Bħalma tafu, dan huwa żmien fejn aħna għandna bżonn nirriflettu. Ħafna drabi l-bniedem huwa aljenat, allura r-riflessjoni titfgħu lura għaliex jieqaf milli jirrifletti. Aljenat mhix. Hemm min jgħidlek li aljenat minħabba l-ħajja maġla. Imma l-ħajja mhix maġla u dan urritunna stess il-pandemija tal-coronavirus. Il-pandemija għenitna biex aħna nirriflettu. Imma il-kulħadd għenitu biex jirrifletti. Hemm min għadu aljenat. Mela tajjeb aħna li nagħtu każ iżjed li ir-riflessjoni tagħna ta' minna persuna reali, persuna saqajna mal-art. Xi tfisser? Li jiena ninduna jien jien. Li jiena ninduna x'għandu madwari. Li jiena ninduna li għandi bżonn nibda napprezza, nirrispetta u nħobb. Imma ħafna drabi aħna dan ngħiduh għal ħadd ieħor. Ejjew nibdew bina nfusna. Ejjew naraw li aħna għandna bżonn l-ewwel nibdew nirrispettaw, napprezzaw u nħobbu li nafusna. U da jiddependi minni. Kemm jiena naħseb fuq innifsi. Għaw ħafna nies, sfortunatament, fejn jibżaw ħarsu lejn infushom. Jibżaw ħarsu lejn il-mera. Għaliex? Għax il-mera turik int minn int. Il-mera turini jien minn jien. Il-mera se tirrifletti li l-nifsi. Imma l-mera għandha bżonn tgħinni biex nidħol iktar fija nnifsi. Li jiena mhux biss nara min-naħa ta' barra, imma rrid nara wkoll li l-nifsi min-naħa ta' ġewwa. U dan huwa punt importanti li aħna hemm bżonn li nibdew nirriflettu fuqu. Allura kemm aħna jiena u inti kemm aħna qegħdin napprezzaw il-ħajja, naraw il-ħajja sabiħa. La darba aħna naraw il-ħajja sabiħa, aħna nibdew nirriflettu, aħna nibdew noħolmu fuq is-sbuħija tal-ħajja, aħna nibdew napprezzaw is-sbuħija tal-ħajja. U dan mhux biss għax aħna nsara, imma wkoll għax nemmnu li aħna bħala bnedmin, bħala umani, narfu li il-ħajja hija sabiħa. Imma iżjed u iżjed bħala nsara napprezzaw kemm sabiħa għaliex aħna nafu li l-ħallieq li huwa Alla, il-Kreatur, meta beda joħloq għalinna fl-ewwel ktieb tal-Bibbja tal-Ġenesi. Wara li beda joħloq, beda jgħid u dan huwa kollox tajjeb u sabiħ l-aħwa. Kemm aħna ħallejna lilna nfusna, kemm aħna ħallejna relazzjonijiet tagħna, kemm aħna ħallejna l-ambjent u anke relazzjonijiet mhux biss ma' Alla, jew ma' nfusna, jew ma' ħadd ieħor, imma anke mal-annimali ma' ħxejjex. Kemm aħna ħallejnihom sbieħ, tajbin u sani b'saħħithom. U għalhekk teżis qed tibdew din is-serje ta' riflessjoni biex aħna nibdew nindunaw aħna minn aħna. Jien minn jien, int minn int. Insellimlek.